Darba ix-xemx u r-riħ għamlu mħatra minn minnhom kellu l-ħila jaqla l-ġlekk minn fuq raġel li kien kuljum jgħaddi bil-mixi minn triq twila barra mill-belt. Tefaw ix-xorti u messu jibda r-riħ. Dan f'daqqa waħda beda jonfoħ kemm jiflaħ u qajjem riefnu kbir. Ir-raġel meta ħass dik il-qawwa ta' riħ, qafel tajjeb il-ġlekk u żamm idejh marsusin fuq il-buttuni biex ma jinħallux. Għaddas rasu u baqa' sejjer. Wara li ħela sidru jonfoħ u ra li ma għamel xejn, ir-riħ qata' qalbu. Issa kien imiss lix-xemx, iżda billi kien dalam ħallit il-prova għal-jum ta' wara. Il-għada dak ir-raġel reġa' kien għaddej minn dik it-triq. Hekk kif lemħitu ix-xemx bdiet tisħon bil-mod il-mod, sa ma bdiet tiżreġ sewwa. Ħallit lil dak ir-raġel bla nifs. Dan ħass dik is-sħana kollha, għala l-ġlek minn fuqu, xeħtu fuq spaltu u baqa' sejjer. Ix-xemx rebħet u r-riħ tilef l-imħatra.